Il-kumpanija Delaru ħabbret li bdiet ix-xogħol fuq iċ-ċentru ta' eċċellenza f'pajjiżna b'investiment ta' 27 miljun euro. Dan l-investiment se jagħmel lil pajjiżna mexxej globali fejn tidħol l-identità tal-prodott u l-awtentifikazzjoni tiegħu. L-investiment se jmur f'xiri ta' apparat u fil-provvediment ta' taħriġ. Il-globalizzazzjoni fil-waqt li twassal għal tkabbir ekonomiku twassal ukoll għal attivitajiet illeċiti, speċjalment fejn jidħlu setturi bħat-tabakku u l-alkoħol. Għalhekk il-bżonn ta' awtentifikazzjoni ta' prodotti hija ċara, qalet il-kumpanija. Fl-ewwel ftit xhur tal-2016, Delaru bdiet tinvesti f'tagħmir mill-aktar avvanzat u f'teknoloġija. Din is-sena se jsir investiment ieħor ta' 10 miljun euro f'aktar tagħmir u faċilitajiet. Imbagħad 4 miljuni u 400,000 euro oħra se jkunu investiti fi 8 xhur li ġejjin sabiex tinkiseb l-ogħla livell ta' akkreditazzjoni tas-sigurtà fuq livell globali. Fi 18 xahar li ġejjin se jkunu investiti 12 miljun u 600,000 euro oħra. Grupp ta' ħaddiema Maltin bdew perjodu ta' taħriġ ta' 10 xhur f'waħda mill-faċilitajiet ta' Delaru fir-Renju Unit. Kawża ta' dawn il-bidliet se jkun hemm ukoll numru ta' ħaddiema li se jitilfu l-impjieg. Diġà bdiet ħidma biex dawn ikunu mejjuna jsibu impjieg alternattiv. B'uffiċjal tal-General Workers Union ikun ikkwotat jgħid fl-aħħar ġimgħat li diġà nstabet soluzzjoni għall maġġoranza tal-ħaddiema.